Persuni li joqogħdu fit-triq San Ġorġ f'Bormla qed jispiċċaw jgħaddu minn triq infarka li issa ilha ġimgħat f'dan l-istat. Jirriżulta li x-xogħol f'Bormla beda ftit qabel l-elezzjoni fejn laħqu tlestew il-bażi tal-bankini, iżda malli sar dan ix-xogħol waqaf ħesrem. Fil-fatt wieħed jista' jinnota kif matul il-ġurnata mhux ikun hemm ħaddiema fis-sit, apparti li l-inġenji kollha tneħħew minn hawn biex ikompli xogħol f'post ieħor. Dan bil-konsegwenza li r-residenti tħallew bankini b'diżlivel madwar l-ispralli li jagħtu għall-kantini b'riskju li dak li jkun jitfixkel f'saqajh. F'Xinħawi fejn saret qattieħ biex jingħaddu s-servizzi min ikun għaddej bil-mixi jrid jgħaddi minn fuq biċċiet tal-injam li wħud minnhom diġà nkissru bil-pis waqt li dawk li għadhom sħaħ jilagħbu taħt saqajk. Dan bil-konsegwenza illi n-nies huma sfurzati jimxu f'nofs ta' triq li mhijiex daqshekk traffikuża iżda li hija mimlija ħofor, gandotti, biċċiet ta' ġebel u trab. Persuni li kellmuna f'Bormla lmentaw li x-xogħol beda qabel l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali iżda wara li marru jivvutaw jidher li l-politiċi issa ma għandhom bżonnhom u nesewhom. Staqsewna min se jerfa' responsabilità jekk xi ħadd jaqgħu jweġġa' għal bdan it-tkissir kollu.